Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Ministri, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Mr. Speaker, Membri Parlamentari, Presidenti Emeriti, Monsignor Arċisqof, Prim Mħallef, Eccellenzi, Sinjuri. Malta Repubblika għalqet sena oħra. Din is-sena bħas-snin li moddija kienet waħda movimentata, b'esperjenzi mhux mistennija, biġrajiet li tawna sodisfazzjon u oħrajn li niktuna. Sena li dewqitna tommiet kollha tal-ħajja. 12 xahar Repubblikani li mexxewna fil-wita u tluħ ta' jiem ordinarji li bħala poplu il-kol bakkarna u s-sarajna fihom. Fil-waqt li t-teatru ta' ħafna minn azzjonitna baqa' pajjiżna, iż-żewġ avvenimenti internazzjonali tal-ġimgħat li għaddew fakruna li l-vokazzjoni tagħna dik ta' oażi ta' sliem u ta' pont interkulturali fil-qalba tal-Mediterran mhumiex sempliċement metafori għal konsum lokali. Il-konflitti u t-terrorizmu li qed iseħħu qribna madwarna u lil hinn minna iġeluna nifhmu aktar kemm il-vokazzjoni tagħna ta' poplu li joss il-paċi trid tibqa' tiddetermina ħidmietna b'risq niesna, b'risq il-popli ta' madwarna u b'risq l-umanità kollha kemm hi. Min-naħa l-oħra, il-ħarsien u s-sigurtà tagħna jridu jibqgħu temi ewlenin fuq l-aġenda nazzjonali tagħna. Nappella lill-mexxejja politiċi tagħna u lill-poplu Malti kollu kemm hu biex ninaqdu u ma nintilfux battibekki żejda li jifirduna u li għamluna aktar suscettibbli quddiem ġrajiet u sitwazzjonijiet li qudiemhom irridu nkunu b'saħħitna. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħi irrid nirrifletti magħkom dwar xi sinjali li ddominaw f'din is-sena u li jolqtuna mill-qrib bħala poplu. Nibda l-ewwel b'nota personali. Irrid nistqar li l-ħidma tiegħi mill-qrib ma' eluf ta' nies ta' rieda tajba tatni ħafna sodisfazzjon u kuraġġ biex nibqa' għaddejja bi programm ambizzjuż li għandu lan li jlaqqa eluf ta' nies f'ħidmiet differenti. Xogħol li jvarja mir-riċerka, konferenzi u diskorsi għal ħidma fil-komunità, fil-antropija, proġetti ta' solidarjetà u li jippromovu l-empowerment. Għalija din is-sena kienet vjaġġ ta' mħabba li ffoka fuq is-sustanza tal-ħajja, aktar milli fuq il-frilli u s-superfiċjalità. Kienu n-nies bl-eluf tagħhom li b'kelmiethom u bl-esperjenzi tagħhom ipperswadewni li din il-presidenza għandha tkun aktar minn parati, tqejt ta' bukketti u kuruni u diskorsi ċerimonjali. Ħafna kienu dawk li talbuni biex mill-presidenza inkun spallithom u leħenhom. Dan id-dmir aċċettajtu bil-konsegwenzi li din id-deċiżjoni ġib magħha. Fil-waqt li naċċetta li żmien huwa l-akbar mgħallem u d-dettalji jinbidlu, il-ħidma presidenzjali tiegħi imnebħa mis-solidarjetà u l-ġustizzja soċjali se tibqa' kostanti sa tmiem il-mandat tiegħi. Ir-Repubblika twieldet f'ekonomija fejn xogħol il-mara l-aktar fil-fabbriki tat-tessuti kien determinanti biex iżomm il-pajjiż fil-wiċċ. Dan il-fatt storiku li ftit li xejn huwa mfakkar u ċċelebrat ipoġġi lill-mara fiċ-ċentru tal-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna u jfakkarna li l-preżenza tal-mara fl-ekonomija f'kuntest ta' ugwaljanza fit-trobbija ta' tfal hija indispensabbli. Sfortunatament, minkejja l-iżviluppi li seħħew fil-qasam tal-ugwaljanza fis-snin Repubblikani, ninnota li għad baqa' ħafna xi jsir biex il-mara Maltija tkun aktar preżenti u viżibbli fil-ħajja pubblika ta' pajjiżna. Ninnota wkoll li s-suċċess femminili fil-qasam edukattiv pajjiżna ippruvat empirikament minn studji internazzjonali u lokali mhuwiex jissarraf f'pajjiż aktar eku fil-qasam ta' tmexxija pubblika u privata. Indikaturi Ewropej juru li n-nisa Maltin
għadhom fil-periferija tal-inħawi fejn jittieħdu id-deċiżjonijiet l-aktar importanti. Din l-inġustizzja soċjali u dan id-deficit demokratiku irridu nindirizzawh b'aktar ħeġġa u b'wisq aktar ħeffa. Nemmen li bi preżenza ferm akbar ta' nisa kompetenti fit-tmexxija il-pajjiż jista' jieħu deċiżjonijiet jirrispettaw l-interessi, ir-realtajiet u fuq kollox id-drittijiet ta' firxa ferm akbar tal-popolazzjoni tagħna. Fl-istess ħin ninsab konvinta li aktar mal-mara tkun imbeda mit-tmexxija u mill-inħawi tal-poter aktar joktru il-possibiltajiet ta' abbuż, ta' esploitazzjoni u titnaqqas il-valur tal-ħajja, tal-kwalità tal-ħajja tan-nies. Sa dan it-tant l-aħbar li f'dawn il-jiem smajna li l-ugwaljanza se tkun parti mill-Aġenda Ewropea għas-sena u nofs li ġejjin permezz ta' 3 presidenzi konsekuttivi, inkluża Malta, għandha tagħtina ftit tat-tama f'dan il-kuntest. Fil-waqt li f'din is-sena kellha ħafna okkażjonijiet biex nifraħ ma' nies li jinsabu f'relazzjonijiet mill-isbaħ, ma nistax ma nesprimix l-inkwiet personali tiegħi għal-rapporti dejjem joktru ta' vjolenza domestika. Għandna raġun ninkwetaw dwar l-atti terroristiċi, iżda nsiba stramba ħafna li ftit li xejn donna rridu nitkellmu dwar nisa u irġiel Maltin, ħafna aktar nisa minn irġiel it-terrorizzati fi djarhom ta' kuljum u fis-silenzju. Il-vjolenza domestika hija marda soċjali li teħtieġ attenzjoni immedjata. Il-fatt li n-nisa huma l-akbar vittmi ta' din l-aggressjoni twassalni biex nikkonkludi li l-vjolenza domestika mhix sempliċiment marda personali, iżda sintomu ta' kundizzjoni soċjali, il-patriarkija li qiegħda tnaqqar id-demokrazija fil-pajjiż. Il-kampanja tan-Nazzjonijiet Uniti, il-He for She Campaign, li tagħha l-Presidenza Maltija hija msieħba preferuta, għandha lan li twassilna l-messaġġ li l-irġiel għandhom ikunu protagonisti fil-proċess tal-bini ta' soċjetajiet aktar ekwi, inklusivi, dialogali, ġusti u meħlusa mill-vjolenza. Fil-waqt li nistenna aktar azzjoni konkreta u maġla f'dan il-qasam, irrid nesprimi is-solidarjetà tiegħi mal-vittmi ta' kull tip ta' aggressjoni. Sikwit minn semgħu lajta li fl-għaqda hemm is-saħħa. Ma nistgħux nibnu flimkien Repubblika b'saħħitha jekk bħala ċittadini ma nirrikonoxxux li l-vjolenza verbali f'pajjiżna qiegħda dejjem tiżdied. Meta minna l-mikrofonu u l-internet aktar aċċessibbli, ħsibna li d-demokrazija kienet se tissaħħaħ. Jidher ċar iżda li d-deficit edukattiv fl-użu etiku tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali qiegħed wassalna biex inkissru aktar milli nibnu din is-soċjetà. B'umiltà nistaqsi, jekk wasalniex f'punt li t-tajjir u l-aggressjoni verbali saru xtant normalizzati li ma nafux ħajja differenti minnhom. Jekk is-suspett tiegħi huwa fatt, nibda nifhem għalfejn qatt nies validi qegħdin jaħarbu l-ħajja pubblika. Nifhem li ftit huma dawk li lesti jiġu majra għal dak kollu li jagħmlu u jistqarru. Sa dan it-tant se tkun ir-Repubblika tagħna li ser tħallas blimax għad-deterjorazzjoni inkwetanti fil-mod kif nitkellmu ma' xulxin. Din is-sitwazzjoni iġġib quddiem għajnejja lil tant tfal u żgħażagħ li kellmuni dwar l-esperjenzi ta' bullying f'ħajjithom u l-effett li dan ħalla fuqhom kemm jekk ġew bullied kif ukoll jekk raw lil min jiġi bullied. Għaldaqstant nappella lilna l-adulti biex inżommu quddiem għajnejna li l-eżempju ikaxkar. Ir-riċerka fl-edukazzjoni komplet ittina aktar indikaturi dwar l-istat ta' dan il-qasam tant importanti għal pajjiż. Il-pajjiż jonfoq qrib is-6% tal-prodott gross domestiku f'dan il-qasam. Minkejja l-isforzi li saru matul is-snin, ir-riżultati fl-edukazzjoni għadhom mhux jirriflettu l-isforzi u l-infiq li saru qiegħed isir fis-settur. Irrid nirrikonoxxu wkoll ix-xogħol kbir li sar u qed isir minn eluf ta' ħaddiema fil-qasam. Minkejja dan,
il-fatti għadhom juruna li għatanna wisq tfal, żgħażagħ u adulti li ma jarawx l-edukazzjoni u t-taħriġ bħala part integrali minn ħajjithom. Wis aktar inkwetanti huwa l-fatt li minkejja li r-rata ta' tfal u żgħażagħ li jħallu l-iskola kmieni naqset matul is-snin, numru kbir ta' tfal u żgħażagħ għadhom joħorġu mis-settur obbligatorju bla ħeliet bażiċi. Ħafna minn dawn it-tfal u żgħażagħ kif turi r-riċerka li saret mill-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà huma kkundannati għal ħajja prekarja, nieqsa mis-sodisfazzjon li taftat il-ħajja u jgħixu f'kundizzjonijiet materjali fqar, fl-eskużjoni soċjali u fi stat ta' saħħa fiżika, emozjonali u mentali diffiċli. L-istess riċerka turina li hemm qasma kbira soċjali f'dawk li huma riżultati edukattivi, b'dawk ta' livell soċjo-ekonomiku baxx fost l-aktar rappreżentati fin-nuqqas ta' suċċess edukattiv. Hawnhekk naqbel mal-Professur Carmel Borch, riċerkatur ewlieni fil-qasam edukattiv, li ddeskriva lil pajjiżna f'dal-kuntest bħala gżira ta' żewġ Maltiet. Soċjetà b'dista kbir fil-qasam edukattiv hija soċjetà maqsuma soċjalment u ekonomikament. Ma nistgħux nippretendu li għandna soċjetà demokratika meta l-aċċess għall-għodod bażiċi tad-demokrazija u għall-frott l-ekonomija mhumiex mifruxa b'mod eku. Aktar milli nippersonalizzaw il-problema, irridu lkoll nifhmu li nuqqas ta' suċċess fil-qasam edukattiv għandu l-eruq tiegħu f'azzjoni soċjali dgħajfa. L-isfida hija kbira, għalhekk jekk irridu nindirizzaw bis-serjetà din il-problema, ma nistgħux nindirizzaw lill-individwu waħdu u rridu morru lil hinn mill-edukazzjoni. Nappella biex dawk kollha li jaħdmu fil-kamp soċjali jingħaqdu mal-iskejjel, mal-familji u mal-komunità biex b'mod assertiv u holistiku jaħdmu biex jitkissru iċ-ċriek interġenerazzjonali ta' dipendenza, apatija lejn il-ħajja, fataliżmu, kumpless ta' inferjorità u aspirazzjonijiet baxxi. It-tfal u żgħażagħ jeħtieġ li nisimgħuhom. Huwa dritt tagħhom li jiġu mismuha. Huwa dmir tagħna li nisimgħuhom, narblu x'jgħidu u nieħdu l-azzjonijiet li hemm bżonn. Irrid nisħaq fuq il-ħtieġa li dan il-pajjiż jiżviluppa il-proċessi meħtieġa biex dan id-dritt nagħtuh lil uliedna, mhux okkażjonalment, iżda bħala parti mill-proċess ta' kif naslu għad-deċiżjonijiet. Min-naħa l-oħra, infakkar f'aktar drittijiet li uliedna għadhom imċaħda minnhom minkejja li Malta ilha firmatarja tal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal sa mill-1990. Sallum għadna mingħajr liġi komprensiva dwar id-drittijiet tat-tfal u żgħażagħ u aktar minn hekk mingħajr dwar il-ħarsien tat-tfal barra mid-dar. Għalhekk inħeġġeġ lill-Parlament Malti biex ma jitlifx aktar żmien u jġib fis-seħħ il-liġijiet meħtieġa biex l-tfal u żgħażagħ Maltin nagħtuhom l-għodda meħtieġa li jagħmluhom ċittadini sħaħ ta' pajjiżna. L-istudju li saru mill-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà u l-laqgħat tal-fora fih dan l-istess struttura juru biċ-ċar li l-prekarjat u l-faqar huma fost l-akbar ostakoli għall-edukazzjoni tul il-ħajja u għall-mobilità soċjali. Nies fil-komunità, riċerkaturi lokali u diversi dokumenti lokali u internazzjonali jifakruna li l-faqar għadu jħabbat fuq il-bibien tas-soċjetà tagħna. Infakkar li numru sew ta' dawk meqjusa bħala fiċin tal-linja tal-povertà huma fqar li qegħdin jaħdmu jew pensjonanti li ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja jew li ma jistgħux jiggarantixxu lilhom infushom ħajja ta' kwalità. Wieħed jittama li l-miżuri li ttieħdu f'Settembru ta' din is-sena fil-konfront tal-faqar fost it-tfal u żgħażagħ u l-miżuri li għandhom jitlu fis-seħħ minn Jannar li ġej fil-konfront ta' xi pensjonanti iħalli l-impatt pożittiv mixtieq. Irridu nkomplu nfakru li fid-definizzjoni tagħna ta' demokrazija repubblikana ibbażata fuq ix-xogħol insibu drittijiet u d-dinjità tal-bniedem li mingħajrhom
ebda demokrazija ma tista' tistana. Il-faqar jedded dawn id-drittijiet u d-dinjità li jistħoqlu l-bniedem. Dan huwa żmien mill-aktar opportun għal pajjiżna biex nindirizzaw mhux biss il-faqar, iżda wkoll il-well-being tas-soċjetà Maltija fid-definizzjoni wiesa tagħha. Dan għaliex Malta qed tirreġistra tkabbir ekonomiku mill-aktar sinifikanti. Ninnota li fil-waqt li l-ekonomija rnexxielna niżviluppaw għodda biex inkejluha, għadna ma rnexxilniex niżviluppaw għodda effettiva biżżejjed biex inkejlu il-well-being tagħna. Għalhekk inħeġġeġ biex nieħdu l-opportunità biex niżviluppaw l-għodda għal kejl tal-ġid soċjali. L-imġiba tal-politiċi tagħna kienet tema rikorrenti din is-sena li waslet biex tintemm. Il-partiti tlewmu fuq kull aspett tal-ħajja. Dan għamluh bl-aktar mod pubbliku, sikwit l-akbar mod aggressiv. Ebda partit ma ħareġ rebbieħ minn din il-battalja. Kienet Malta li tilfed bil-kbir. Sa dan it-tant, il-fiduċja fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż komplet titnaqqar. Dawk li jixtiequ l-ġid lir-Repubblika huma mxenqin biex jaraw titjib l-imġiba tal-politiċi tagħna kemm fil-Parlament kif ukoll barra. Hemm bżonn urġenti li l-politika tirkupra il-prestiġju li tilfet. Dan tagħmlu biss b'imġiba eżemplari u etikament korretta. Dan li qed ngħid għal politiċi japplika wkoll għall istituzzjonijiet oħra li numru minnhom kienu fiċ-ċentru tal-aħbarijiet matul is-sena. F'dan il-kuntest, bla dubju, jidher ċar li riforma kostituzzjonali saret urġenti. Nappella biex il-koll nolew il-fuq mill-politika partiġjana u ninaqdu biex nirrevedu u nsaħħu l-istituzzjonijiet li fuqhom hemm mibni l-ħarsien tad-demokrazija u drittijiet tal-poplu tagħna. B'sodisfazzjon ninnota soċjetà ċivili aktar viżibbli, assertiva u konkreta. Nerġa' ntenni l-konvinzjoni tiegħi li s-soċjetà ċivili hija kolonna importanti li fuqha tisrieħ id-demokrazija. Is-soċjetà ċivili taħdem ma' u għal komunitajiet tagħna u l-erf esperjenzali u professjonali miġmuh minna huma elementi indispensabbli għal ġid tas-soċjetà. Din is-sena smajna ħafna bil-kelma sostenibilità. Dispjaċir inħares lura fis-snin u ninnota li l-iżvilupp ekonomiku mhux dejjem sar b'rispett lejn l-ambjent ta' pajjiżna. Riżorsi naturali nqerdu, il-biodiversità tnaqret u l-ħajja selvaġġa tfaqret. L-ilma dritt ta' kulħadd huwa meddet. L-ispazji pubbliċi ċkienu. L-istudju dottorali ta' Peter Fsadni jurina wkoll li xi wħud mill-iskejjel tagħna huma saħansitra ambjenti perikolużi għas-saħħa tat-tfal u żgħażagħ. Dan huwa parti mill-bilanċ ta' snin kbar ta' żvilupp bla rażan li għalaqna fi spazji limitati u li qed imarduna. Proċess li donnu m'għandux tmiem. Quddiem dan it-tfaqqir ambjentali, inwissi li ma nistgħux nippritkaw lid-dinja jekk aħna nibqgħu periti tal-qerda f'pajjiżna. Dan l-appell qed nagħmlu fis-sem it-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin li regolament jitkellmu miegħi fuq kemm jixtiequ li Malta tagħna toffrilhom ambjent li jagħtihom ħelsien mill-ansjetajiet u jagħtihom sens ta' well-being. U għalhekk li rrid nappella lill-parlamentari kollha tagħna biex jingħaqdu jiżviluppaw flimkien viżjoni u politika nazzjonali ambjentali b'risq uliedna. Sa dan it-tant bdieqa inkompli ninnota li xtutna baqgħu ilmet il-mistħija u l-mewt. Eluf ta' missirijiet, ommijiet u wulied imbelgħu mill-baħar li kellu jwassalhom biex isalvaw ħajjithom. Insellem il-memorja ta' ħutna bnedmin, mejtin u nesprimi d-diżappunt tiegħi li l-akbar interess tas-setana don huwa li nżommu n-nies il-bot minn xtut l-Ewropa, aktar mill-intemmu l-abbuż ta' dawk l-artijiet li jistgħu jsostnu ħajjet il-miljuni. Fl-aħħar nett, nemmen bisħieħ li Repubblika bbażata fuq il-ħniena ma taqafx tippriedka l-umanità qabel il-profitt, id-dinjità tal-bniedem qabel il-frontieri u drittijiet umani fuq il-karità okkażjonali. Ninnota li mhux dejjem qed jirnexxielna nagħmlu l-għażliet etiċi tagħna. Id-dekadenza qiegħda tnawwarna u tbedna minn dawk il-valuri
li żammewna flimkien fl-aktar mumenti diffiċli tal-istorja tagħna. Nixtieq nemmen li għadna fil-ħin biex nimmaġinaw Malta morali differenti milli qed issir. U dan nagħmluh b'rispett lejna infusna bħala adulti, b'rispett lejn uliedna mal-ħajjin u b'rispett lejn dawk li għad iridu jitwildu. Għalhekk nawgura sena Repubblikana oħra aktar etika, ekwa u ġusta lil kulħadd. Grazzi.